jiena mal-kimsej kell nilqakom għal-programm ieħor jien nistaqsi. Infakkarkom li l-opinjonijiet espressi waqt dawn il-programm mhux neċessarjament ikunu l-opinjoni ta' Smash Television. Illum fil-programm miegħi nilqa' l-Ivan Grekmentov, persona ta' famuża ġewwa Malta fix-xena politika. Tina daqsxejn introduzzjoni tiegħek innifsek x'tagħmel. L-ħaġa grazzi tal-istrina. X'nagħmel? Żewġ affarijiet bħalissa qed nagħmel Malcolm għandi l-istazzjon tat-television bdejnih għax hemm int li f'Malta spiċċara ma tistax tgħid dak li għandek f'qalbek. Allura spiċċajna nisma' jekk ma nistax immorru fuq ix-xandir nagħmlu x-xandir aħna. U ovvjament issa hemm il-proġett tal-Partit Qabba li qed jieħu il-ħin assolutament assolut tiegħi bħalissa. Ġalek voldi li terġa' tagħmel partit. Ġdejt prattikament qabba u ovvjament x'inhu huma l-invenzjonijiet tagħkom bħala partit. X'ġalni. L-ewwel ħaġa l-Partit Laburista saqsini biex noħroġ miegħu u anke l-Partit Nazzjonista saqsewni wkoll biex noħroġ magħhom fl-elezzjoni. Mhinix kuntent b'xejn dak li qed joffru għax għalija mhumiex il-Partit Laburista mhumiex il-Partit Nazzjonista li naf jien li nemmen jiena ġej mill-kamp Laburista, għalija da mhuwiex il-Partit Laburista, l-Partit tal-ħaddiema li ħossib iż-żgħir li jipprova jeqret il-faqar. Wett li l-nifsi ma nerġax noħroġ, però ġew grupp ta' nies li għal darba darbtejt li tant għajna u tkellimna flimkien. Għamilt ċertu kondizzjoni kelma kera, ċertu jgħinilhom kondizzjonijiet li biex nerġa' nipprovaw noħorġ għall-politika, ilkien hemm 1, 2, 3, 4, 5 postom. U belħuni għax daw l-affarijiet saru. U saru. Għamilna ċertu courses, għamilna ħafna affarijiet biex jekk ħamilt għalja naħla bis-serjetà darba għax jiena niġġieled biex nirbaħ ma noqgħodx niġġieled biex tiġġieled. U rajt entużjazmu kbir. Rajt entużjazmu kbir u attiva. Did-darba nerġa' nippruvaw nagħmlu d-differenza li Malta teħtieġ. Kif jaf kulħadd biex issib il-kandidati hija problema kbira, anke l-partijiet il-kbar ikollhom problemi biex isibu kandidati. Naxxielkom issibu ħadd toħorġu fuq kull distrett Malta għawdex. Kandidati sibna. Kemm u fuq liema distretti ma nixtieqx ngħid issa, nixtieq tkun sorpriża. Għax naħseb li ħadkun sorpriża, ħadkun sorpriża. Sorpriża sorpriżur. Tajjeb, nixtieq li ma nikxux il-karti minn issa x'ovvjament strateġija involuta fija l-biċċa xogħol. U kalla jrid, jekk kalla jrid qed nistennew lill-Prim Ministru jxandara, malli xandara nuru minn huma l-kandidati tagħna. Fiftit kliem, il-partit politiku qabba. Fix jemmen, xi prinċipji għandu, xi proposti ovvjament għandu wkoll għall-pajjiż. Ok. Mela, qabel ma nibdew fuq il-partit, aħna nemmnu li il-bliedem huwa magħmul minn il-parti materjalistika, materjali u l-parti spiritwali. Aħna hekk nemmnu, nemmnu li kulħadd għandu in-naħa il-ħtiġijiet li jiekol, li kollu saqaf fuq rasu, li kollu xogħol, l-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu man-naħa materjali. Imma hemm parti oħra wkoll li għall-naħa spiritwali, issa mhux bil-fors tista' tkun twemmin, tista' tkun ħafna affarijiet differenti. Għalina għall-Partit Qabba, in-nies li jimmilitaw fil-Partit Qabba, aħna nemmnu li hemm link ma' Ġesu Kristu, nemmnu li fil-politika jeħtieġ il-parti spirituali wkoll mhux il-parti materjali wkoll. U fil-fatt jekk tħares li l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista meta kienu t-tnej b'saħħithom, il-leaders tagħhom kienu mhux jafsu biss fuq in-naħa materjali biss, imma anke spiritwali, kemm ċertu twemmin. Ideoloġija. Ideoloġija sejħa li trid. U t-tnej li huma l-ironija qed titkellem issa fuq Fenek Adami. Li jgħidu li kien imur jitqarben u jisbaq u d-disa kull-jum. U Domenico Mintoff għala f'diversi meetings u tista' tfittxu kien jgħid ma tistax tkun fil-Partit Laburista jekk ma temminx
fin-nisranina u f'Ġesu Kristu. Mela u tnej li u ma kellom dik l-aspet spirituali, n-nixxu għamlu affarijiet li nemmen li jena tista tgħidlhom supranaturali ħa, li inti tiġġieled kontra l-Imperu Ingliż, kontra l-Knisja ta' dak iż-żmien, kontra l-Ingliżi, kontra n-NATO. Affarijiet tal-ġabu l-indipendenza, ġabu Malta Repubblika, ġabu ħafna li jiena nemmen li għax kellhom ċertu twemmin, ċertu italija ċara, illum il-ġinat jekk tħares li żewġ partiti, qas biss tista' tifhem l-ideoloġija li għandhom, ħlief ovvjament l-ideoloġija tal-liberaliżmu li għalija qas tagħmel sens ta' xejn u allura ser inlawn u l-hemm u l-hemm u lawn u l-hemm. Għalija għalhekk ngħid li dawn mhuwiex il-Partit Laburista u dawn mhuwiex il-Partit Nazzjonista tal-lum ta' kisbin li niftakar jiena għalilek hekk. Jidher ukoll Charlie, l-aqda reliġjuża tal-Pastor Manxeri però flaf qed tagħti l-appoġġ lilkom. Għalfejn taħseb għax ovvjament min jikkritikhom din l-aqda kom dubjhom inti ħanejdu hekk u għalfejn qed nitħa, għax domanda interessantissima. Kull fejn imur, kull fejn imur. Abba huwa assoċjat automatically mar-River of Love. Ma fejn tkun taf, fir-realtà issa, u hemm skop ta' għaliex Abba huwa assoċjat mar-River of Love, ħa niġu għalih. Fir-realtà, fejn tkun taf persuna lil min ħaj jivvota fl-elezzjoni, min jaf kemm qalluna ħaj jivvota l-Alleanza Bidla, mbagħad ma ssibx xejn. Jiġifieri, din l-assoċjazzjoni li River of Love equals Abba u Abba għalija. L-ewwel ħaġa għandhom kull dritt kull persuna li qed fir-River of Love. Jien ngħidlek ma nistaġibx li jekk hemm iktar fir-River of Love li huma Laburisti jew Nazzjonalisti milli jissupportjaw il-Labba, imma n-nies hemm barra ippuxjaw il-partiti ta' ippuxjaw dil ħaġa. Dejjem l-alleanza jisu. Bella, fil-partit Abba hemm nies tar-River of Love iva, hemm nies Ortodossi, hemm nies Church of England, hemm nies Kattoliċi wkoll. Imma il-partiti għax nemm il-medja fil-preżent hemm drive kbira biex one jattakkaw lir-River of Love ferm iktar mill-qatt attakkaw kombinazzjoni li issa li ġejja elezzjoni qed jattakkaw ir-River of Love b'mod assolut estrem u jekk qed jiża moħħu jiża til ta' mara u tal-affarijiet kollha biex iħammġu lir-River of Love u l-tambru jtambru jtambru River of Love Pastor Gordon Manxeri u Abba u jsemmu l-Abba fl-istess ħin. Kombinazzjoni jiena nemmen li daqskemm hemm Laburisti appoġġjaw lill-Abba u daqskemm hemm Nazzjonisti li appoġġjaw lill-Abba għax xebgħu mill-Partit l-Antiki. Daqskemm hemm nies fil-Knisja Kattolika, daqskemm hemm nies fit-twemmin differenti li appoġġjaw lilna. Imma wkoll jappoġġjaw partiti oħrajn. Bil-fors il-medja liberali qed tippuxxja River of Love equals Abba. Jiena nemmen li dan huwa bis-skop biex dak li jkun Kattoliku pereżempju. Dak li jkun ħassu x'għandu. Ma jgħid daw tas-setta u mhux tas-setta, mela le ta' ma nivvutax lill-Abba. Ta. U ngħid tal-affarijiet bot responsabbli għaliex għax anka nies fil-Partit Laburista. Rabba taħsibx li kulħadd fil-Partit Laburista wara Abela jew wara Muscat jew wara Fern ta' ħafna nies imdejqin, ħafna nies imdejqin fil-fatt. L-istatistika turi li daw telqu mill-partiti bexieren ta' eluf. Il-pols li ħarġ juru li Laburisti telqu bexieren ta' eluf. Lilna jgħidulna isma' il-Partit Laburista fil-preżent mhuwiex imbeżza bil-Partit Nazzjonalista. Għax jagħmel x'jagħmel il-Partit Nazzjonista huwa qasal qiegħ issa, ma jistax jitla' iktar u ma jistax jinżel iktar, mela hemmhekk qiegħed, u da jista' jitla' jinżel u jekk it-telieq ħad tkun bejn żewġ tiżwiemel il-Labor dejjem ħajrbaħ il-Labor. Il-biża' tal-Labor fir-realtà fil-preżent hija u għala Muscat il-bieraħ fil-interview għal l-elezzjoni magħluqa u jista' jkun hemm xi ħadd li jiġi sorpriża.
Jiena nemmen b'qalbi kollha li l-ikbar inkwiet li għandu l-Partit Laburista fil-preżent mhux il-Partit Nazzjonista, imma xi tielet partit. Li dawk it-25% li ma jridux jivvutaw, jgħidu aħna x'bajna minn dawk u x'bajna minn dawk. Daw jidru li qed jitkellmu naqra sens issa. Ħantuhom ħalli nibagħtu messaġġ li minflok inħallu l-vot fil-kexxun nużawh biex nuru lil daw it-tnej li ma rridu nafu bir. Il-biża' jiena nemmen tal-Partit Laburista fil-preżent mhux il-Partit Nazzjonista imma partit bħal qabba u għalhekk qed jippruvaw. Iħamġu ħafna lir-River of Love u mbagħad jassoċjawha ma' qabba. Fil-fatt anke fil-Facebook u hekk ta' kitbu ċertu nies prominenti li aħna qabba u River of Love bagħtu lil xi ħadd l-ewwel brainwash għajnih dal-kliem tagħhom. Aroma, hate speech, kem trit hate speech huma, aħna brainwashjajna lil xi ħadd biex imur jirrejpja u joqtol mara. U mbagħad abbandana ħajnieh. Tal-persuni qatt ma rajtu f'ħajti mhux membru tal-abba xejn m'għandu. Imma il-midja liberali maħmuġa hekk tagħmel tħabb tipprova tħamġek mela River of Love u l-abba l-Association sempliċi. L-Ingliż jgħidula fil-politika you shoot the messenger to kill the message. Ħammeċ lil Gordon Manche, ħammeċ lil River of Love. Għamilhom setta ta' qattam ġienen u assoċjhom mal-abba ħalli dak li jkun forsi qed jitħajjar jivvota lill-abba jgħid lela aħjar nżomm il-bot. Jiena hekk nemmen din l-assoċjazzjoni. Il-pija River of Love jista' jivvotaw lil min iridu. Tajjeb, u knejja soħrajn jista' jivvota. Jalla, il-Knisja Roman Catholic Church, tivvota lill-Partit Abba, għax mhux situ jgħet inġibu ta'. Ġibu iktar. Mela, u fatt magħruf għajmin bil-forsa llum il-ġurnata rridu naqblu li pajjiżna sar pajjiż multikulturali u tista' tgħid anke reliġjuż. Issa peress ovvjament il-partit tagħkom huwa bbażat tista' tgħid fuq il-talim tal-Kristjaneżmu. Huma welkam nies li jkunu jinnafati musulmani minn reliġjonijiet oħra. Mela, okej. Hemm differenza bejn partit u knisja twemm minn reliġjon se jaħli trid. Aħna partit politiku, aħna maħniex knisja. Mela aħna nibbażaw il-policies tagħna, il-platform tagħna fuq l-istatut tagħna fuq it-twemmin fis-sens li nemmnu li l-Kristjaneżmu huwa parti mill-kultura, mill-identità, mill-valuri Maltin għal eluf ta' snin. Il-bandira Maltija għandha s-salib l-innu Malti hemm il-kruċifiss il-Kostituzzjoni ta' Malta tgħidlek fit-tieni paragrafu li Malta is a Roman Catholic Country. Mela ma tistax taħrab mill-Kristjaneżmu f'dak kollu jiġri f'Malta. Xi ħadd li mhuwiex Kristjan merħba bih għandna il-policies tagħna li nemmnu li ma jmorrux kontra reliġjonijiet oħrajn. Għax aħna maħniex knisja, aħna politika, policies, education, health, foreign policy, semmi, affarijiet li għandhom x'jaqsmu għall-politika, imma dak li jkun tal-inqas jekk huwa Musulman, jekk huwa ateu, jista' jara aħna fiex nemmnu bħala partit. Jaf li qed nibbażaw fuq xi ħaġa li bniet lil Malta. Wara kollox. Tajjeb u ħażin. Mela jaf fejn ara ma titkellem fuq il-liberalizmu. Il-Musulman huwa favur l-abort, favur l-eutanasja, favur il-gay marriages, il-gay couple. Allora mhux bil-fors għax qed tifhmu l-punti għaj għax qed tispjegaxtajja. Xi ħadd li ma jemminx fil-Kristjaneżmu jista' jara direzzjoni ċara fil-Partit Abba. U għandu postu wkoll. Basta jistikja ma l-istatut tagħna, ma twemmin tagħna. Ovvjament. Enti kont l-ewwel wieħed naħseb li tkellimt jidher ovvjament ġejja l-elezzjoni 50 xhur oħra. Daħar statement li fil-counting hall in-nies iridu jkunu bil-fors fully vaccinated. Issa jidher li donnu qisu waqaf kollox fuq dil-biċċa, qisu la donnu ħadd protesta. Taħseb li hija xi ħaġa ġusta li at the end qed ngħidu li jista' jkun li hemm kandidati li ħajħorġu għall-elezzjoni qas għandhom dritt daw jitilgħu jiċċekkjaw
xħat jiġri fil-counting hall. Incredibly. Ġara, għandek xie updates fuq għad il-bicċa. Iva, il-kommissjarju elettorali id-deċida da, minn moħħu, id-deċida u għal-ismant għajna il-partita kolla, mhux vera, u d-deċidejna li fil-counting hall jitlu dawk biss li huma imlaqmin. One, ma hemm l-ebda restrizzjoni, qatt ma kien hemm ebda restrizzjoni mis-Supretendent Gawċi jew mill-Ministru Ferd li fil-counting halls ma jistgħux jitlu dawk. Qabdu d-deċida u waħdu. Dit-tieni darba li l-Electoral Commission iddeċida x'inhu r-regoli. L-ewwel darba għamilna protesta ġudizzjarja u rbaħdilu għax ma jistax da jaqbad jivvinta r-regoli. Waħdu. Hemm liġi tal-elezzjonijiet, aħna nistikkjaw magħha, inti stikkja magħha wkoll. Ta' qabad iddeċiri jekk m'intix imlaq ma tax tidħol imġu. Il-liġi elettorali tgħidlek ċar u tont. Huma l-partiti li jiddeċidu id-delegati tagħhom min huma u min mhumiex. M'għandu l-ebda saħħa fil-liġi kemm ta' fern tal-COVID u waqqas fil-liġi tal-elettorat li jgħid dawk jistgħu jidħlu u dawk ma jistgħux, mela da he is discriminating kontra l-EU regulations kontra kollox kontra anka u qed jiddiskrimina kontra id-dritt tal-free vote u li il-proċess elettorali ikun trasparenti. Għax qed intom tistgħu titlu intom ma tistgħux titlu. Aħna minna saqsejtu fuq l-aħħar dar fuq. Partit qabba għamel it-tieni protesta ġudizzjarja kontra l-Kummissarju. Is-soltu meta inti tagħmel protesta ġudizzjarja b'emerġenza lieħor jiġi jafżat. Mela inti titfaħħa filgħodu u jiġi jafżat wara nofsinhar. Alla jbidek f'dal-każ ġimgħa wara kien għadu ma rċevix. Issa fl-aħħar irċevija nhar l-erba' li għadda, tajnieħ sa nhar l-erba' li jmiss ġifi jumej oħra biex jirrispondi anzi dil-restriction li hu vvinta li hija illegali ineħħija min issa jneħħija u ma jerġax jibda jdaħħal għal affarijiet. Aħna l-partit niddeċidu min jidħol fil-counting hall u għandna dritt għall-aċċess kull imkien għax il-liġi hekk tgħidlek. Mela di irid ineħħija għandu sa nhar l-erba' biex ineħħija jekk ma jneħħix mhux problema nerġa' niftħu kawża l-qorti u nerġa' nirħuha. Għax il-liġi hija ċarissima u dak li qed jagħmel l-Electoral Commissioner hija illegali. Illegalissima. Anzi human kollox li tista' taħseb kisirhom da. Qed biex idek waħda. Aħna ngħidu rispett kollu leħja qatt biex nafu qasma. Ma min inti biex taqbad lili tgħidli ma tistax tidħol fil-counting hall. Jew il-sieħbi għaw nejdu isma' bur rappreżentana, jillu ma tistax tidħol inti. Tax ġenna t-iġri tal-pajis, ma nistax nifem tal-abbuż kollu li qed isir hekk minn jiddejjeħ fajer. Ma jeħtieġ li nibdew nifqu ngħidu le, jien id-drittijiet tiegħi dawk huma orridhom. Għax ħajkaxtruna Malkin, ħajkaxtruna. Domanda oħra. Jidher ċar ħafna li l-partit tiegħek huwa kontra l-abort. Iva. Dan ovvjament huwa minnu u għalfejn għandkom daqshekk speċi kontra l-abort f'kull tip intom, mhux tip wara xahar xarej. Mela, iva. Mela. Again, erġgħin lura għattwa minn Kristjan, la toqtolx, eċċetera, eċċetera, eċċetera. Aħna nemmnu li l-ħajja tibda mill-konċipiment, jiġifieri meta l-isperma tintaqa' mal-bajda, il-ħajja tibda minn dak il-mument. L-abort joqtol tarbija ħajja li tkun bdiet. Joqtola b'mod bliktar mod skifus. Jew tqattaħħa biċċiet ħajja, jew taħraqha bil-chemicals, jew tivvelena u toqgħod tara tmut toqgħod tintum tkaxkarġa. U m'għamlet xejn ħażin. Il-human rights jgħidulek l-ewwel human right. You have the right to life. Daw għaw aħna ma nemmnux li xi ħadd li huwa irresponsabbli. Għax titkun irresponsabli biex inti l-ewwel toħloq ħajja u mbagħad titteqrida. Ma nemmnux li għandhom dritt jagħmlu dawn l-affarijiet u qed niġilduha bajnina magħluqa. Bil-grazzja tal-Alla għamilna dak il-Facebook page li llum il-ġrat għandu xi 37,000 membru. Ġifieri iktar minn 10% mill-votanti
f'Malta, jekk dawk minn flok jivvutaw dit-darba, mhux għall-kliem friħ tal-Partit Nazzjonalista li qed jikdeb fuq l-abbord, jew għall-Partit Laburista li qed jikdeb fuq l-abbord ukoll, qed tgħidha b'aktar mod ċara hawnhekk fil-recorded fuq il-kameras, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista iridu l-abbord, qed jikdbu fuq l-abbord, aħna Laburisti u Nazzjonalisti ma rridux. Jew issa iqpa vvota għall-Partit Laburista, Partit Nazzjonalista. Paċert li wara din l-elezzjoni ħajjidħol l-abbord u int ħajkollok id-demm tat-trabi fidek, jew ivvota l-partit bħalabba li ilu sa snin ngħidu li aħna kontra l-abbord, mhux qed ngħidu bħala electoral gimmick, u aħna naċċertawkom li l-ewwel ħaġa li nagħmlu, l-ewwel ħaġa li nagħmlu meta nkunu fil-Parlament huwa li inbiddu l-Kostituzzjoni ta' Malta biex il-ħajja mill-konċepiment tkun garantita f'Malta wara l-abbord jgħidu xejdu l-Unjoni Ewropea u tgħidx mbezzolaw dallu minn huma ma jistax jidħol f'Malta darba l dejjem. Dak qed nagħmlu wieda hawnhekk żommunija l-ewwel att li aħna nagħmlu hija li nbiddlu l-Kostituzzjoni ta' Malta. Ħaġa by the way li konna tlabna lill-partit il-kbar jagħmluha. Il-Partit Nazzjonalista tagħna bil-miktub ħa jagħmilha u m'għamilix. Mela jekk mhux lest jagħmilha hu, Malkem, iwarrab, nagħmlu aħna, nagħmlu x-xogħol tal-partit, nagħmlu x-xogħol tal-Oppożizzjoni, lest nagħmlu aħna wkoll iva mela le. Jien fil-fatt kont ħa nistaqsik li ż-żewġ partiti l-kbar f'Malta jgħidu li huma kontra l-abbord. Ekku. Però mbagħad għandek il-Kummissarju Helena Dalli, issa wkoll ir-Roberta Metzola ħadet kariga għolja ħafna fliw. Li daw pratikament għalu aħna ħanamlu dak li jkun hemm bżonn fliw. Inti jinkwitak il-fatt li di ilha tiġri ta' mhux illum il-ġurnata kważi kważi kull min jitla' fl-Ewropa jinsa dak li huwa l-interess tal-pajjiż jew li forsi l-partiti jkunu għedu fil-pajjiż. Issa daw tajjeb ngħidu wkoll li jkunu telgħu fuq it-tikiet dejjem tal-partit. Ekku. U jgħidu ħanamlu kollox bil-kontra tal jgħid il-partit tagħna. Jinkwitak naqra dan il-fatt. Mhux jinkwitani, għalhekk hemm bżonn bidla, għalhekk hemm bżonn bidla, għax jiena x'bajt. Ir-rappreżentanti tagħna mhumiex jalla ta. Huma managers, huma li aħna nqabdu biex jirrappreżentawna għalhekk House of Representatives biex jagħmlu dak li ridu aħna. Minn flok jagħmlu dak li ridu huma, iweduna mod u jagħmlu mod ieħor. L-istatut tal-Partit Nazzjonalista jgħidlek kulħadd jiżviluppa u jħares saħtu mill-konċipiment sal-aħħar nifs bl-enfasi ta' kwalità ta' ħajja. Mela, il-Partit Nazzjonalista marbut il-kelma tal-Partit l-istatut tal-Partit Nazzjonalista marbut li jiġġieled għal ħajja ta' dik it-tarbija mhux imwielda. X'ċara? Roberta Metzela hija parti mill-Partit Nazzjonalista marbuta ma' dil-weda tal-Partit Nazzjonalista. U minn flok iżomm il-weda tagħha tikseraġ. L-ewwel ħaġa li għamlet marret tifferma. Mela. Sur Bernard Grech, inti l-leader tal-Partit Nazzjonalista. Għandek kelma jew le, għax inti stess qatt innod. Qatt ma nħallil xi ħadd. Jien milita favur l-abbord. Meta mbagħad kellna lill-Bonnici hawn li kulħadd jaf li hija pro abortion. Mela l-ewwel law, l-għada law. Issa Metzela qaltlek brup jiena l-hemm ukoll irġajt. Għandek il-Partit Nazzjonalista inti twiet, inti tirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista, inti twiet li l-abbord ma jidħolx. Membri fil-Partit Nazzjonalista issa actively, mhux bil-paroli ta' bil-firma ta' iffirmaw favur l-abbord u qed jaħdmu flimkien issa biex ma jiex li tattaka l-Partit Nazzjonalista ma' Helena Dalli tal-Partit Laburista Helena Dalli li trid b'saħħa tal-ġen iddaħħal l-abbord ma jgħidulux l-abbord jgħidulu female reproductive rights. L-istess ħaġa eżatt. It-tnejn li huma fl-Ewropa Malcolm,
taħseb li kombinazzjoni, kombinazzjoni l-unika pajjiż li l-abort huwa legali. Partit Laburista itu għom ġob ta' fuq net. U l-Partit Laburista, il-Nazzjonalista, u koll. Bela żewġ partit il-gbar tal-pajjiż li jmexxu dan il-pajjiż. Pajjiż fid-dinja strawhom, strawhom kontra r-rira tal-Maltin. Kontra r-rira tal-Maltin, strawhom u qed iġel lil dawn it-tnejn jaħdmu kontra l-pajjiż. Cyrus Engerer, il-vota favur l-abort. Jekk inti Robert Abela, kont wet lil-Malta kollha. Jekk Muscat jipprova joħroġ għal da isib li kontrih. Cyrus Engerer. Ħajkollu nisaq xi proċedur. Beżaq fidu, ċappasilek ma wiċċu għax iffirma għall-abbord. U għallek li inti ma tmissniex. U ħallejtu hemm. Dr. Robert Abela, favur jew kontra l-abbord. Għax jekk inti kontra l-abbord, hemm nies li qed jaħdmu kontrik. Kontra l-partit. Kontra l-pajjiż. B'mod l-aktar ċart li ħadd ma jista' jiġħad u inti ħallejtuhom hemm, mela inti tidher li tridu l-abbord mhux le. Iż-żewġ partiti jridu l-abbord. Min ma jridx l-abbord f'Malta ma jistax jivvota lill-Partit Nazzjonalista li qed jikdeb bl-aktar mod u Roberta Metzola ilha tikdeb fuq l-abbord u nafu. U qatt m'għamlet li xejn, meta jinawrejt għall-provi li vvotat in favor. Flimkien mal-oħrajn kollha, mela l-Partit Laburista wara din l-elezzjoni l-hawnma laqi tal-Parlament Ewropew ħajdaħlu l-abbord kontra r-rida tagħna, Partit Nazzjonalista ħajdaħ għalmen u ke ma jkunx hemm partit li waqafhom u aħna beħsiebna determinati iva inwaqfuhom u hemm mezzijiet kif twaqafhom b'mod l-iktar legali. Imma trid tkun fil-Parlament. Ftit sni xurilu pratikament nafu l-Ingilterra ħarġet barra mill-Unjoni Ewropea bħala pajjiż. Issa taħseb ħafna argumentaw li daw ħarġu u anke movimenti f'pajjiżi oħra kbar fl-Ewropa li jridu joħorġu mill-Ewropa jgħidu għax qed tindaħal ħafna fl-affarijiet interni. Fosthom jista' jkun fil-kas tagħna l-abort f'pajjiżi oħra affarijiet oħra, eżempju l-Italja għandhom l-issju fuq l-ikel. Għax daw famużi mad-dinja kollha fuq l-ikel u hekk. Taħseb li dal-ħafna intħilżejet jisu għet jamlu one size fits all għet inqas mill-popolarità tal-Unjoni Ewropea fl-aħħar mill-aħħar. Hemm xi dubju? Hemm xi dubju li l-Unjoni Ewropea trid bil-fors li hi tikkmanda u aħna nobdu? Saqsi l-Polonja, saqsi l-Ungerija li mxew skont l-istatut, skont il-Kostituzzjoni tagħhom, skużawni. U di l-ġdid għal-Ġermanisti l-għom jina, x-xipportani mill-laqwa liġi li għandek fil-pajis. Aħna rridu ndaħlu daw l-affarijiet, inti ma tridomx daw l-affarijiet, we don't care, ħawa fulkom il-flus ta. U di d-għem ruling s-sana l-erba fil-European Courts fuqa, għax għandhom dritt jgħidu le, aħna għanimxu skont il-Kostituzzjoni tal-Polonja f'dal-kas, tindaħlux. Dik hija l-aqwa liġi fl-aħna. Aħna għandna l-istess dritt, by the way. Daw qed jgħidu jekk intom ħadd taħdmu skont il-liġi. Mhux sentukom il-flus li intom dovuti. Daw mhux qed jittolbu għal flus. Daw il-flus tagħhom. Parti mill-budget. Il-flus tagħhom tal-Ewropa. Daw qed jiġu. Blackmailed, kif ħabba, blackmailed mill-Unjoni Ewropea. Jew tbaxxu rashom, jew tħallunhom, kissrukom, infarkukom. I don't care li inti Malti u temmen jiena fl-nemmen jien jinteressani u li temmen inti issa bye bye issa inti tbaxxi rasi u tobdi. Gwerra kbira għaddejja fil-preżent f'Malta għal biex tissemma għax iż-żewġ partit il-kbar qegħdin fuq dik in-naħa li jridu li l-Ewropa tmexxi u aħna nbaxxi rasna u għalhekk ħajidħol l-abbord jekk ma nitċaqalqux u ħajidħlu affett oħrajn ħafna iktar korroħ minnek. Jekk aħna ma jkunniex nies serji fil-Parlament li jgħidu Malta l-ewwel. U iva l-Ewropa qed issir monstru. Jeħtieġ li fil-Parlament Ewropa interessanti ħafna, maqsum fi tnejt fir-realtà. Hemm dawk li jridu l-federaliżmu dak li qed titkellmu fuqha huma jikkmandaw u l-pajjiżi kollha ibaxxu rashom. U hemm dak li huma konfederalisti li jridu
li kull pajjiż jiddeċiri għalih bil-parlament tiegħu, bil-migration, l-abortion, affarijiet l-ekonomija, it-taxxa, dak tiġi kollox fil-pajjiż tiegħek skont l-aħjar interess tiegħek. U jiena ma dawk inżomm. Għaliex? Għax Malti ma jaħsebix bħal Żvediż, ma jaħsebix bħal Ġermaniż, kulħadd għandu il-kultura, il-kultura, il-valuri tiegħu ġejna lura dan l-affarijiet. Aħna Kristjani l-ieħor I don't care. Qed nintik eżempju. Mela hemm dawn iż-żewġ gruppi fil-Parlament Ewropew aħna qegħdin fuq in-naħa ta' dawk li jridu li kull pajjiż imexxi u imma hemm għaqda jekk hemm bżonn fuq suqħieles fuq affarijiet hekk imma tindaħlux fuq affarijiet importanti fil-pajjiż, tajjeb. Jiġifieri għandna mela fl-elezzjoni li miss bażikament għandek partit bħalabba li jixtieq li n-nazzjon ikun sovran jiġifieri jiddeċidiu x'jixri f'pajjiżna. U l-Partit Nazzjonista, Partit Laburista, l-ADPD, dawk kollha qegħdin fuq in-naħa l-oħra fejn jridu jħallu kollox f'idejn. L-Unjoni Ewropea aħna din mordua bl-ebda mod. Alla qed nofru alternattiva differenti. Mela, qed taf naħseb ukoll li daħlu liġi ftitilu fuq il-kwota tan-nisa fil-Parlament. Issa di tidher li tapplika biss għaż-żewġ partijiet il-kbar. Taqbel magħha in the first place u li tkun biss għaż-żewġ partijiet. U żgur li le. Dina mhijiex liġi tal-ugwalità, din hija liġi biex il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista li huma imbeżżejn mit-tielet partit li jkun fil-gvern, allura jitilfu il-poter. Et basikament jipprova jiggarantixxu lilhom infushom, isma, jekk xi ħadd iġib sit jew tnej jew tlieta, aħna nistgħu nżidu ma nafx xi 14-il sit ieħor biex żgur dejjem huwa issa. Kieku rridu verament. Dil ħaġa famuża ugwalta tal-mara. Daw qegħdin jargumentaw, isma, fil-Parlament Malti m'hemmx nisa biżejjed, allura m'hemmx ugwalità. Ħanna nbidlu l-liġi biex ikonna iktar nisa fil-Parlament. Spiċċaw għamlu froġa kbira tal-liġi. Hemm ċans fl-elezzjoni li jmiss li n-nisa ikunu fil-Parlament mingħajr ħadd ma jkun ivvota għalihom. Mela fejn il-free elections. Hemm ċans li mara li ġiblek 10 voti. Mela hija ngħidu l-kwota biex issir membru parlamentari 3,500. Mela xi ħadd li huwa mara jġib 10 voti jitla. Imma raġel li n-nies ta' dak ir-raħal jew dak id-distrett ikunu vvutaw li ġibek 3,400 dak ma jitlax għax dak ma ġabx il-kwota. Mela hemm diskriminazzjoni bejn mara u raġel. Dil-mara jista' ħadd ma jkun ivvota liha imma jiddeċiedi il-Partit Nazzjonista jew il-Partit Laburista min tkun? Literalment. U għar minn hekk daw in-nisa jħajjażluhom biss mill-Partit Laburista jew mill-Partit Nazzjonista. Mela hija ngħidu fabba. Iva għan nisvela bieċa wahda. Bieċa wahda. Iktar ħajkodda. Sissa, iktar ħajkodda nisa fil-partit tagħna mill-irġiel. Mela b'din il-liġi, jekk wahda mill-kandidata tagħna iġġib 3,400 vot. U kandidata fil-Partit Nazzjonalista jew fil-Partit Laburista jew aqas ikunu kandidati literalment jistgħu jsibu il-portnara tal-headquarters u jidla trid tkun fil-parlament literalment, bis-seta kolli ktara liġi jekk qiegħda, trid tkun fil-parlament ngħidlhom iva, nieħu pensjoni, nieħu hekk ngħidu li x'tgħid u x'ma ngħidx u nidħol. Mela li dik il-mara tidħol għax fil-Partit Nazzjonalista u fil-Partit Laburista. Imma xi ħadd li jġiblek 3,400 vot, 3,450 vot, dik ma tidħolx. Mela fejn l-igwalità bejn in-nisa? Mela inti mara li toħroġ mal-Partit Laburista, partit tista' ġib 10 voti u titla. U dik iġib eluf u jridu għan nies. Fejn hija l-equality u rubbish, għal ma nix kell moħra. Tajjeb, qed tiktbu. Kull ma tridu tiggarantixxu li ħadd ieħor ma jitlokom u jitilkom is-siġġu għax kontenti tixxoqdu x-xerja għax fis-sistema preżenti. Jekk jien marix il-Partit Laburista, irid ikolli bil-fors nivvota l-Partit Nazzjonalista. Jekk ma rridx il-Partit Nazzjonalista, mela nivvota l-Partit Laburista. Mela x'jiġri għandi għażla jew m'għandix. Jiena nivvota kontra dak li ma rridx mhux li rrid,
dik biex għazla. U t-nej, li huma qed joffru l-istess ħaġa, joffru l-Ewropa tmexxin u tikkmandana u jdaħlu l-liġijiet tagħhom ukoll. M'hemmx għażla, fejn il-għażla? Jeħtieġ li jkollna partiti oħrajn fil-Parlament 100%. U fuq din il-liġi wkoll li daħlet di, taħseb li tista' l-qudiem. U l-qudiem qed ngħidu l-elezzjoni mhux di. By the way, sorry, skużani, skużani, fuq din il-liġi, skużani. Abba fil-preżent qed tkellem l-avukati biex il-liġi niċċallenġawha u kollox. Din hija ksur, ksur, ksur tal-electoral law. Tal-human rights, hemm ħafna ksur, ksur. Drajna f'dan il-pajjiż drajna miż-żewġ partiti. Min hu kapaċi jikser l-iktar liġijiet. Mhux min hu kapaċi jmexxi l-pajjiż għal ġid taż-żejr, għal ġid tal-ħaddiem ma' tal-fqir. Le. Kemm nistgħu min hu kapaċi jfotti l-iktar u jikser il-liġijiet u f'dal-pajjiż ħlif liġijiet miksurin miż-żewġ naħat mhux qed isir. Jeħtieġ bidla, jeħtieġ bidla, jeħtieġ bidla farkuh il-pajjiż, kisruh. U dil-liġi li ovvjament għadha kif għaddiet ftit ilu. Taħseb li ħames snin oħra li jkun elezzjoni oħra ħajħolmu fuq xi ħaġa oħra fis-sens. Jistgħu jagħmlu liġi dajr li kollok kwota eżempju għall-Musulmani, kwota għall-menu iswed, kwota għall-menu gej. Għax dawn ħajdu għal fejn aħna m'għandniex dritt inkunu fil-Parlament. Speċi aħna nies ukoll. Tkellmu fuq l-kwalità. Ir-raġuni eżatt ta' li qed tgħid inti. Daw qalu isma' jeħtieġ li jkollna fejn iridu maraw raġel jeżistu. Fejn iridu maraw raġel jeżistu. Imma jekk inti tgħid isma' jiena nemmen li żwieġ huwa bejn maraw raġel dak hate speech. Dak ma tistax tgħidu, dak ma tistax tgħidu. Imma huma jistgħu jagħmlu liġi għabbażi tas-sess maskil u tas-sess femmini. U bħalma qed tgħid inti il-liġi tgħidlek ma tistax tiddiskrimina. Abbażi tal-special characteristics. U special characteristics mhux biss tas-sess, reliġjon, politika, kulur tal-ġilda. Jista' tiddiskrimina allura bejn xi ħadd li għandu 70 sena u xi ħadd li għandu 18-il sena. Jiena rrid li konnektar nies ta' 18-il sena tal-teenagers. Dan huwa l-liberalizm. Fil-pajjiż iż-żewġ partiti qegħdin jinħlew fuq liġijiet taċċuċati m'hemmx kelma oħra, dal ħafna l-imqas biss jagħmlu sens u qegħdin ikissru l-pajjiż mhumiex l-ekonomija spiċċajna grej listed. Spiċċajna grej kieku tgħid dawn il-liġijiet qed jimxu u qed jagħmlu ġid lill-pajjiż. Kisruh pajjiż. Zebilħu ma' d-dinja kollha, zebilħu isem il-Partit Laburista l-ħares imqajjem tu minkum intof bħalissa jisman d-dinja kollha tmaq dal-Maltin u jgħid li aħna nies kriminali. Malta fi żmien meta l-Partit Laburista kien, Partit Laburista kellu reputation ta' serjetà tax-xogħol. Fid-dry dock tagħna kienu renomati għax-xogħol li kienu spiċċajna kulħadd jitħaqbina. Tmur barra minn Malta, where are you from? Malta, u tarom jimbidel. Kif nistgħu nibqgħu nappoġġjaw politika ta' ħsara? Tieħdux il-kelma tiegħi araw il-kontijiet, murru għamlu shopping tagħmu, morru ixtru, mur ipprova jidħol ġo sinema u ma tkunx imlaqam, tbaż wiraw. U abbuż, abbuż sfrenat, abbuż Sfrenat. Illum il-ġurnata nistgħu ngħidu li dal-aħħar sentej id-dinja inqelbet ta' taħt fuq bil-COVID. Speċi hija problema mad-dinja kollha, Malta mhix eċċezzjoni. Fil-bidu kellna restrizzjonijiet li naħseb fil-fehma ta' kulħadd kienu ta' bil-forsa xi ħaġa ma tkunx taf x'inhi. Tieħu l-prekawzjonijiet, però llum li għaddew sentej u fuqhom. Taħseb li speċjalment dawn l-aħħar ftit xhur għajna nittakilja u għatajjeb, għat għandek fiduċa f'min jisu għet jihu responsabli li għet jihu deċizjoniet, tipo ta' li ġabna ġabuna pratikament il-vaċċin tittieħdu bil-fors, għal kemm jgħidlek mhux bil-fors, imma jekk ma teħdux għaw minn tkeċċa mix-xogħol, għaw minn jgħidlek la paga, għaw minn kellu jieħdu ħabba tfal biex ma jitilfux ċertu hobbies li għandhom, sports biċċiet minnu baqgħu jiqafal żmien twil. U għandna ċertu anomalija wkoll l-ispeċi ġo sinema fejn xi ħadd tista' tmur illum il-ġurnata mingħajr vaksin, però
ġeta għali, forse jikun hemm 3 metru, ġeta kil-ftuħ kollu u għallegali. Ma, x-taħseb li għat jġri? Kiku, t-prova s-semmijom daw? Barra minn, ma, ta' daħ, mela ġo s-sinema edin bil-era, ħdej xurxin nistaw. Ġo stadium fil-miftuħ, ma nistawx. Iva t-timu iktar redikulu binek? Is-suq il-belt, kulħadd jafu s-suq il-belt. Għanati eżempju li kulħadd jista' jifhem. Is-suq il-belt ta' fej San Bidel fej fuq hemm dawk l-imwejjed fej toqgħod bil-qiegħda u isfel hemm is-supermarket. Minux intqajt ma' żewġ teħbieb hemmhekk, jien dħalt qatt bil-qiegħda, sieħbi qalulu isba' tittorina ċ-ċertifikat. Alla jien mhux mela ma tistax tidħol fuq. Waqt li qed ikellem lil-sieħbi, tgħaddi mara. Għal-saqsitu għalla għandha ċertifikat le, għalla ma tistax tidħol. Għaltu le għas-supermarket, għalla rajt tista' tidħol. Mela. Fl-istess binja biex niftehmu biex tidħol isfel u titħallat mal-imlaq min u mhux imlaq min tista'. Mbagħad wara tista' titla' fuq u tieħu kafe u x'hekk. Mela. Jien ma nistax titħol immur nieħu kafe, imma jekk imur shopping l-ewwel nieħu kafe, ta' x'ġennu bħalli kieku għax imlaqqam mhux se jinxteret il-mard, ma nafux li l-imlaqmin ukoll jista' jieħdu il-marda. Araw l-istatistika tara. L-imlaqqam jista' jieħu l-COVID, l-imlaqqam jista' jixxerri dan. Għalfej din id-diskriminazzjoni għandi fiduċja f'Fern u f'Gawċi żgulli le. Jekk ħanaġa ngħid hemm abbuż fil-liġijiet u ma nkun komplikat ħafna, imma Gawċi għandha dritt tagħmel dawn ir-regoli jekk tmur taqla Artikel 43 u 47 tal-liġi. Tgħidlek li għandha dritt tagħmel dawn restrictions biss fuq żewġ affarijiet. Biex twaqqaf li l-mart jidħol fil-pajjiż. Tulejt għax daħal. Mela hija ngħidu fl-Ewropa hemm marda għaddejja. Tajjeb biex ma tħolx Malta nagħmlu restrictions, ma tistax tmur hemm tajjeb. Dak il-każ tulejt. Jew biex twaqqaf it-tixrid tal-Mart. Jew biex twaqqaf it-tixrid tal-Mart. U aħna nafu li l-imlaqmin jekk jintaqgħu flimkien, xorta ħajqgħu ixxerdu l-Mart. Mela da ma jistax jidħol u da jista' jidħol, xorta ħajinxteret il-Mart. Ma tistax tapplika dawn l-affarijiet għax il-mart ħajba jinxteret qed tifhmu l-argument tiegħi jew le. Tkun emerġenza nazzjonali wkoll li maħniex. Maħniex, mela daw qed jabbużaw mill-liġijiet. U x'qegħdin jagħmlu? Qed imardu iktar nies. Għax naf nies aħna ffurmajna unions biex nipprovu niġġieldu dan l-affarijiet. Naf ħaddiema li qalulhom jekk ma titlaqqamx ma tistax tiġi iktar ix-xogħol. Ma tistax tidħol iktar fil-binja. Daw jispiċċaw depressions, jispiċċaw hemm minnhom anke ġildu mal-mara u l-mara keċċithom barra mid-dar, mela da spiċċa bla xogħol. Bid-depression u mkeċċi u familja miksura. Fuq xi ħaġa li mhux se twaqqaf il-mart. U jekk ħa twaqqaf il-mart allura Chris Fern, kif fis-sitt ijiem mela bdiet nhar it-tnejn waxx il-ħwienet kollha għalqu. Salar il-ħadd kemm il-Prim-Ministru ta' Malta u kemm il-daka għalis ma ħareġa niftħu kollox fil-bidu ta'. Da f'sitt ijiem allura kissirna l-marda jew il-marda għadha magħna u għadha tinxteret. Daw it-tip ta' liġijiet, daw it-tip ta' impożizzjonijiet ma jagħmlux sens u qed ikissru l-ekonomija tagħna, qed ikissru l-familja, qed ikissru il-mart. Għax inti. Mhux COVID biss tittara depressions, is-suicides tliet darbiet iktar minn normal. Tliet darbiet iktar minn normal, dak ma jgħadux dak in-nies allura. Dal-pajjiż m'għandux leadership politika serja. Qed ibażru, qed ikissru, qed ifarku u lar l-abbuż li qed isir biex kważi kważi ma jħallu l-ħadd joħdilhom il-poter mela it-tfaliġ kisser farrak. Għalija qegħdin fi stat ta' panik, il-leadership ta' Malta qiegħda fi stat ta' panik u ma jafux x'inhu jagħmlu. Ejjew, ishom żwiemel li ejjew, u għandna bżonn fil-Parlament għandna bżonn nies.
young blood kif tgħidha bil-Malti, dem żagħżugħ, dem żagħżugħ iva b'direzzjoni ċara, direzzjoni ċara l-pajjiż l-ewwel, il-pajjiż l-ewwel. Fuq li qedna wkoll fuq il-liġijiet, fl-Ewropa kważi tista' tgħid kollha, jekk tkun imrat bil-COVID, joħroġ lok ċertifikat għal 6 xhur sa 9 xhur li inti daqslu kieku ħadd it-tilqima għax it-testijiet ovvjament u r-riċerka għaddejja nħin kollu l-pajjiżi tista' tgħid kollha tad-dinja. U l-aħħar studijiet juru li l-immunità naturali hija tajba jekk mhux aħjar milli jkollok bl-injections, però din Malta ma tapplikax assolutament. Di taħseb li hija diskriminazzjoni wkoll kontra l-Maltin fl-aħħar mill-aħħar. Ma kemm aħna ċwieċ u kemm aħna n-nies poplu ċwieċ. In-natura dak li ħolqot f'miljuni ta' snin jew għexieren ta' eluf ta' snin, in-natural immunity, dikha issa llum rubbish. Issa t-tilqima u nisimutu, nisimimirdu. Mhux ovvja li in-natura hija ferm iktar b'saħħitha, ferm iktar kapaċi tiġri lill-marda mill-restrictions li qed tagħmel Gawċi. Għandna sentejn issa juru dak restrictions ma ħadmux. Għaliex m'aħniex nibbażaw fuq l-affarijiet li nafu li jaħdmu. U l-natura turik iva li l-natural immunity, dak li qed issemmi inti, hija l-aqwa arma li għandna, għax ara kemm kellna plagues qabel u mart qabel u n-natura mingħajr dal-ħafna tilqim iġġildilha. Għaliex m'aħniex tal-inqas nagħtu każ dik in-naħa wkoll. Min jaf għaliex, min jaf għaliex, forsi dik bxejn u l-oħra miex bxejn, ma nafx, fennaf. Entom, qed nassumu li bħala parti tabba, ma taqblux li l-vaċċin ikun mandatorju, ikun available. Assolutament xej, anzi, qed niġġieldu b'mod pubbliku kontra li jkun kontra ġennat oħra. Il-Kummissarju Ursula von der Leyen, li tajjeb ukoll forsi n-nies ma jafux il-partner tagħha huwa jaħdem ukoll fil-farmaceutika u kien parti minn di. Ovvjament daw kif jaf kulħadd l-Ewropa għamlu ftehim mal-kumpaniji tal-vaċċini, dan il-ftehim huwa segret għax jiena rajt ukoll domandi li staqsewhom fliehu u d-dokument li ħarġu kien kollu bil-marker iswed di ma nistgħux norwilkom. Trid kopja tiegħu? Trid tagħtilek kopja tiegħu mingħajr highlights? Da ma taħsibx li nuqqas ta' trasparenza u konflitt ta' interess kbir għax jiena bħalma nikkritikaw il-Malta fejn hemm bżonn. Mela aħna ħabba kontrat forsi tal-isptarijiet u l-enerġija tafawna blacklist. Però da kontrat fuq 27 pajjiż kollu li hemm fl-Unjoni Ewropea, alla jbira kisu ma ġara xi għal ċertu nies. Vera tubi fer issa tisaqsu għal audits u hekk, però dal-bambin jaf meta jsiru, jekk isiru. U ovvjament bla ma titel nies jibdew jissuspettaw hekk inti ħbejtu prattikament kontratt. Malcolm, dawn huma nies. Lesti joqtlu in-nepotijiet tagħhom stess. Lesti li pajjiż jgħidu I don't care mit-twemmin tiegħek mill-valur jien int trid tagħmel dak li ngħidlek jien inkella ma tikolx. Taħseb li ħajġi importhom fuq il-conflict of interest. X'konflikt conflict of interest sfaċċat. Sfaċċat. U minn flok għandna ministri li qed jiġġieldu għal pajjiż kull ma qegħdin jagħmlu jaraw barra minn Malta x'inhom jagħmlu mela jaħna nagħmlu bħalhom. Barra minn u proset ara Malta kemm qed żgur għax qed tobdi qed tbaxxi rasi u qed tkisser lil Maltin minn flok qed tieħu ħsieb lil Maltin tgħid isma'. L-istatistika turi li t-tfal ta' ċertu età il-natural immunity tagħhom tanti qawwija li iktar hemm ċans li jmutu jew isofru danni għal ħajthom kollha issa jekk jieħdu l-vaksin milli jekk ma jieħduhiex. Iktar hemm ċans statistically li jsofru mart kroniku għal ħajthom kollha jistgħu jmutu jekk jieħdu l-vaksin milli ma jieħduhiex. Għax l-Unjoni Ewropea tittejt ħuduha ta' u tinsiex tal-mettinti il-kbira net li qed tgħid ħuduha
raġel tagħha jagħmel il-flus, jagħmel il-flus għax-shareholder ta' din il-kumpanija li tbih dal-prodott. Allora qed jiddefendu s-saħħa tat-tfal tagħna, jew qed jiddefendu b'mod ir-raġel ta' din il-mara li jidaw int ma votajni xalija biex tkun prezidenta tagħha, imma daw iddeċidu bejnietom li ħa tkun prezidenta. Dax ġennu jeħtieġ li nqumu daqsxejn minn tal jeħtieġ li nqumu u ngħid isma' t-tfal tagħna tmissuhomx. It-tfal tagħna tmissuhomx. Aħna l-ġenituri l-iktar nies. U hekk anke qabba għandha ġdida kbira mal-mod ta' gay rights movement tal-affaq għax huma daħlu dawn il-liġijiet kollha fil-Parlament Malti through the ministers jitkellmu fuq l-ugwalità. L-MGRM għandhom uffiċin nies tal-MGRM jaħdmu fil-Ministeru. Man xi għandu uffiċċju hemm ġew mal-Ministeru biex attapar se jkun hemm ugwalanza fuq ir-reliġjoni. Fejn hija? Fejn ħlief fil-liberalizmu kull argument li ħoġu bih ibbażat fuq il-gideb. Għaliex abba kontra daw l-affarijiet kollha? Għax aħna nemmnu li l-gideb mhux minn Kristu ġejja imma minn xitan. U għalhekk aħna ngħidu dawn l-affarijiet huma imxajtnin, iva, l-abbord, l-awtanasja, dawn il-ħafna liġijiet huma kollha imxajtnin. U jeħtieġ li l-Maltin li huma skont il-Kostituzzjoni liġijiet Kristjani, aħna l-affarijiet tad-dlam, l-affarijiet tal-qtil, l-affarijiet ma rridhomx, żommuhom intom jekk tiru fl-Ewropa. Aħna favur il-ħajja. Favur il-ħajja, favur id-dawl, favur l-affarijiet. Jiena nemmen li aħna iktar nirrap fil-preżent, nemmen li abba iktar tirrappreżenta il-pols tal-Malti, tal-fqir, taż-żejr, tat-tfal, tal-irġiel, tal-nisa, kollox minn daw żewġ partit li tilfu l-boxla blikraħ, blikraħ tilfuha, blikraħ. Sfida oħra kbira li tista' tgħid kważi kważi dejja tiġi mhux mill-ewwel ma l-ibdiet il-COVID hi sal-aħħar 6 xhur sena. Hija l-inflazzjoni li qed ikun hawn. Mhux Malta biss, hija problema prattikament l-Amerika, l-Ewropa kollha. Hawn problema li l-cost of living għadu jitkejjel fuq sistema li l-hemmhekk għexieren ta' snin. Allura mhux vera qed tur ir-realtajiet tal-lum fil-fatt l-inflazzjoni f'Malta hija xi 2%. Jekk titkellem ma' nies minn jixtri bih. 2%. L-inflazzjoni f'sena kienet probabbilment xi 40% jew 50%. F'sena waħda. Kif taħseb dieta kollha impatt fuq il-Maltin u xi proposti għandkom bħala partit kif tista' ittaffi għax ovvjament ċertu affarijiet vera l-gvern m'għandux kontroll fuqhom volilek naħseb irridu ngħidu wkoll. Però xi ħaġa li tisir ma jistax ikun il-paga ta' il-ħaddiema jekk kellek 1000 euro illum ġiet prattikament is-saħħa tagħha 500. Tajjeb. Mela. Ħassu għax il-passat. Meta ma kenniex free movement, kulħadd ġej isejjer, meta ma kenniex dell-influss kbir. Il-Malti, l-ħaddi Malti kellu paga diċenti jew le. Kien jgħix ħajed, jew kien jaħdem lejlu nhar biex forsi jlaħħa u mhux ma jlaħħax. Il-pensjonant kien jgħix ħajja ħjar jew le. Jiena nemmen il-problema aħħarija hija waħda li l-Unjoni Ewropea, il-liberalizmu jgħidlek free movement kulħadd jista' jidħol u joħroġ kif irid, meta jrid u inti m'għandek l-ebda kontroll fuq pajjiżek. Qabba temmen li iċ-cheap labor huwa appuntu maħluq minn dawn id-dis li ġew minn pajjiżi fej tant ma kellhom xogħol li fej ħaddim Malt kien jaqla 8 euro, daw kien anka bil-4, bil-5 u anka bil-3 lesti jaħdmu, allura kisru, mela kisru, formaw il-cheap labor. Mela, il-construction tela, il-bini tela, il-renta, spiċċajna policy li il-ħaddim Malta, Malti ma jistax il-ħa. X'inhu ma proposti tagħna? One. Inwaqfu il-free movement. Illi ma tistax għax l-Ewropa ma tħallikx, mhux vera, hemm pajjiżi fl-Ewropa ikbar minn Malta. Tliet darbiet ikbar minn Malta,
imma b'terz tal-popolazzjoni tagħna li daru fuq l-Unjoni Ewropea u qalu l-isma' jekk aħna kulħadd jidħol hawnhekk, iż-żgħażagħ tagħna mhux se jkollhom jobs, mhux se jkunu jistgħu jixtru posti. Dak li qed jiġri f'Malta issa da għamluha, imma tinsix tliet darbi ikbar minnha u terz tal-popolazzjoni ta' Malta. U qalhom aħna nirridu allura li minn flok kulħadd jidħol u joħroġ ikollna visa biex jekk aħna għandna bżonn nurses, kemm għandna bżonn? Għandna bżonn 10, mara dawk jistgħu jidħlu għal 3, 4, 5 snin. U wara 5 snin naraw jekk għandna x'min tagħna jew le, imma l-ewwel aħna u mbagħad naraw jekk għandna bżonn. L-Unjoni Ewropea tat lil dan il-pajjiż deroga li huma jikkontrollaw min jidħol u min joħroġ minn pajjiżhom. Mela jekk dawn huma tliet darbiet ikbar minnha u għandhom terz tal-popolazzjoni tagħna u tagħhom visa u parti mill-Unjoni Ewropea. Malta kemm iktar għandhom ituhom l-istess ħaġa, mhux qed nitolbu xi ħaġa li ma tawix li xi ħadd ieħor, aħna qed ngħidu lil dawk tajtuhom. Tu għalinna wkoll. Mela, il-kontroll tal-borders tagħna Malta tiħossib, mhux l-Ewropa tgħidilna jidħol joħroġ min irid. U pereżempju kriminali kien qabad Malta se tgħid itlaq il-barra mill-pajjiż għax neħħejtlek il-viża. Baj. Fil-preżent ma nistax nagħmluhom, aħna qed nipproponu li nużaw liġijiet li pajjiżi oħrajn applikaw u ħadwa biex nikkontrollaw min jidħol u min joħroġ. Mela solvejna il-problema tal-free movement, tal-cheap labor u tal-immigration legal or otherwise. L-oħra li għandna bżonn nieħdu ħsieb hija l-illegal immigration. Ma nafx kemm għandna ħin biex niddiskutu. Ftit minuta kollox. Mela hemm mezzijiet nemmnu li hemm mezzijiet li l-Ewropa ma tistax tgħidlek isma' dawn huma l-liġijiet tittobdi baxxi rasek u aħna nagħmlu rridu pajjiżek. Aħna nemmnu li ejja nħarsu lura fil-passat fejn Malta l-ekonomija kienet b'saħħitha iva. Il-familji setgħu jlaħqu mal-ħajja, setgħu jixtru post, setgħu dawk kollha nistgħu nieħdu ħsiebhom minn tibur li fittixhom. Abba.mt għandna l-policies tagħna qegħdin miktubi hemmhekk biex nipprova ma ndemx ħafna. Issi għalik għanna l-lum għaddit, ma l-għajl id-diskutajna bosta xjus. Nir-ringrazzja t-telespettaturi li kienu maħna il-lejla, nir-ringrazzja kom un-narra kom nar-etnej li ġej. Grazzi.